Is-sena d-dieħla s-sorijiet tal-Bon Pastur se jkunu qed jiftħu shelter ġdid tal-vittmi tal-vjolenza domestika, Dar Santa Pakita. Dar li għandha lan li tkun il-passi li jmiss wara li l-vittmi ta' vjolenza domestika jgħaddu minn perjodu f'dar Merħba Bik. Dar Santa Pakita se tkun qed tilqa' 3 familji fl-istess ħin u għandha l-iskop li dawn il-persuni jiksbu aktar ħiliet u jsiru dejjem aktar indipendenti qabel jirritornaw fis-soċjetà. L-aħbar ingħatat it-tnejn meta ġie ffirmat ftehim ta' 3 snin. Ħafna mix-xogħol li jsir f'dawn l-istituzzjonijiet huwa kkoordinat mis-sorijiet tar-raj tajjeb, xogħol li ħafna drabi ma jidirx isir mingħajr daq ta' trombi, iżda huwa kruċjali biex is-soċjetà tagħna ikollha l-appoġġ għal nisa u familji li jkunu għaddejjin minn żmien ikraħ. Fl-aħħar 38 sena dawn is-sorijiet offrew rifuġju lil mijiet ta' vittmi, partikolarment nisa li għaddew mill-vjolenza. Kif tispjega Sister Doris Saliba, din id-dar hija xhieda ta' messaġġ importanti lil vittmi tal-vjolenza domestika. Kull persuna għandha dinjità. U d-dinjità tagħna ma tispiċċax għax niġu abbużati. L-abbuż li jagħmel l-abbuż qed jagħmel ħażin. Imma l-persuna mhix qed tirċievi l-ħażen ta' ħaddieħor. Waqt żjara f'Dar Merħba Bik fejn kien hemm l-opportunità li wieħed jara s-servizzi offruti lil vittmi tal-vjolenza domestika, spikkaw wkoll il-messaġġ li kulħadd jista' jkun vittma ta' vjolenza domestika. Dak il-bib għaddew diversi professjonisti, nsemmi ftit. Tobba, nurses, avukati, pulizija. Hemm punt vera fejn tkun qed tgħix f'relazzjoni sana għalli tkun f'relazzjoni abbużiva.